In-naħla Maltija massiba mkien aktar fid-dinja u għandha wirt storiku uniku ħafna. Għal dan Thomas Gallia li ilu jrabbi n-naħal sa minn xkunitu u llum jagħmel parti mill-NGO lokali Breeds of Origin Conservancy li taħdem biex tipproteġi in-naħla Maltija. Mal-mikrofonu ta' One News Thomas ta' reazzjoni tiegħu spjega studi li tisiru bħalissa fil-Mediterran minn fejn jirriżulta li sfortunatament il-popolazzjoni tan-naħla Maltija qed tonqos drastikament. Min din ir-riċerka ħareġ kif minn 50 kampjun tan-naħla lokali li ntbagħtu għal testijiet instab li 6 biss minnhom huma Maltin. Thomas Gallia tenna li minħabba dan il-fenomenu l-NGO li għamel parti minnet tieħu ħsieb proġett bl-isem ta' Medibis li jiġbor 9 organizzazzjonijiet fit-8 pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. L-għanewlieni ta' dan il-proġett huwa li jipproteġu u jikkonservaw in-naħla unika Maltija. Sfortunatament peress li predominanza ta' naħal li hawn Malta tidher li hija hybrid, jiġifieri hemm ħafna element ġenetiku Taljan fija, l-unika soluzzjoni biex nirrevedu din il-biċċa ta' xogħol hija bil-breeding program. Bil-breeding program jiġifieri programm ta' tnissil selettiv. Il-breeders aħna nistgħu nażlu u nwarbu il-kolonji li jkunu mħaltin b'ġenetika li mhijiex ta' Malta ovvjament. Thomas Gallia kompla jispjega li l-fenomenu tan-naħla li jitħaltu flimkien ilu jiġri għal 20 ta' snin minħabba l-fatt li f'Malta jiġu importati razzezz differenti ta' naħal mill-Ewropa kollha u l-maġġoranza tagħhom ikunu naħal Taljani. Dan ilu jiġri ġifieri għal 20 ta' żmien għal dawn l-aħħar 30 sena tal-inqas u li jiġri dawn jitħaltu in-naħla ta' Malta u n-naħla ta' Taljana. Peress li huma subspecies dawn kapaċi jitħaltu jagħtu għal nisel li huwa hybrid. Fl-aħħar mill-aħħar Thomas ġie mistaqsi għaliex in-naħla Maltija hija daqstant importanti u t-tweġiba tiegħu kienet li din għandha karatteristiċi li ddistingwuha minn speċi oħrajn. Naħla Maltija apparti li hija endemika u jiġifieri massiba mkien iktar fid-dinja ħlief Malta, tagħti wkoll wirt nazzjonali fis-sens li hemm valur miżjud fuq l-għasel, hija importanti storikament u kif ukoll importanti wkoll għax għandha ċertu karatteristiċi li hija adattata għall klima ta' Malta b'mod aħjar mill-naħal ta' barra.